Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Mark Nistivala. Inselmilkom ħbib tiegħi u nilqakom għal programm ieħor li bħalissa qed insejħula din is-sensiela il-marka tal-bima u l-gwerra kontra l-qaddisin. Nfakkarkom li qed tisimgħu il-programm Hemm Miktub. U jekk tiftakru sewwa f'dana l-istudju qegħdin nitkellmu fuq x'ser jiġri l qudiem fil-ktieb tar-Rivelazzjoni viżavi ma' dak li ġara illa li bħalma diġà qedna issa f'kull programm qed nirrepetuha biex tifhmuha li dak li miktub fit-Testament il-ġdid huwa fit-Testament l-Antik, skużawni, dak li hemm miktub fit-Testament l-Antik huwa mera huwa stampa ta' dak li qed irid jiġri fit-Testament il-ġdid dak li aħna nsejħulu anke l-ktieb ta' Revelazzjoni u dak li Kristus stess wissiena biex noqogħdu attenti minnu u ma nitqarqux meta jasal. U qed naraw x'inhi il-marka tal-bima. U għedna l-marka tal-bima mhijiex iċ-ċippa, għalkemm iċ-ċippa hija parti mill-marka. Imma biex tieħu iċ-ċippa l-ewwel irid ikollok il-marka tal-bima. Jekk int m'għandekx il-marka tal-bima, inti ma tistax tieħu iċ-ċippa. U qed ngħidu wasalna fl-istudju fej il-marka tal-bima hija ribellioni totali, ribellioni assoluta kontra l-liġi ta' Alla, kontra l-liġi ta' Jehovah. U qed naraw illi fl-aħħar programm rajna 4 skritturi interessanti f'Eżodu, f'Eżekjel u f'Iżajja fejn Alla qal isma' li żommu s-sibt qaddis huwa sinjal bejni u bejnkom. Il-popli jarfukom li intom tiegħi għax iżommu s-sibt qaddis. Anke Alla bekk jarafna li aħna tiegħu illa xi nżommu s-sibt qaddis. Dan huwa diskors, dan huwa kliem Alla stess fil-skritturi li qrajna l-ġimgħa l-oħra. Għal daqstant jekk intom tliftu l-ewwel ġiex programm inħeġġiġkom biex tmorru tisimgħuhom qabel tkomplu tisimgħu da. Ħalli isseguna pass pass ma' dak li qegħdin ngħidu aħna. U allura sissa nafu illi il-marka li Alla tafa' fuqna, is-siġill li Alla s-siġillana bih, hija li aħna inżommu l-liġi lejha ċippa u laqqas jagħtatu. Mela, il-marka ta' Satana li ħafna jaħsbu li tkun 666 miktuba x'imkien, dik li ħafna jaħsbu li tkun ċippa, dik li ħafna jaħsbu tkun tatu, il-marka ta' Satana mija b'xejn għajr ribellioni kontra Alla. Li tkun ribellus kontra Alla, li ma timxix mal-liġi tiegħu, li ma toqgħodx għal dak li Alla qed jgħid fil-kelma tiegħu, dak li nsibu fit-Testament l-Antik, dak li kteb Mose fil-Pentatawku fit-Tora, il-liġi. Inti ma timxix mat-Tora, inti intitolat biex tieħu ċippa. Jekk inti timxi mat-Tora, m'intix intitolat li tieħu ċippa u allura ħadd tispiċċa tmut bil-ġuħ, kulħadd tiwarbek u jfittxuk biex joqtluk. Għaliex għax int qed tkun bastun fir-rota tas-soċjetà u m'intix tħalli d-dinja timxi l qudiem. Jibda jgħidu ħabba fikom il-Kristjani, id-dinja ma tistax timxi l qudiem. Meta qed ngħid Kristjani qed nirreferi għal dawk li huma imweldin mill-ġdid ta' Jaxuwa imma jimxu mal-liġi tal-Alla. Għalxek inti ma timxix mal-liġi tal-Alla, inti għandek problema meta tgħid illi inti mulet mill-ġdid. Illa li xi mulet mill-ġdid tfisser li issa taqaf tagħmel id-nobiet u tibda timxi mal-liġi tal-Alla. Ejja ħankomplu. Mela, jekk Alla s-siġillana bil-liġi tiegħu biex aħna ninarfu li aħna tiegħu, li ma żommx mal-liġi inti allura issa s-siġillat u markat li inti tax-xitan. Inti qed tgħix ħajja f'rebellioni. Li tpoġġi l-kmandamenti fuq idejk u fuq moħħok bħalma semmejna li qalilna Alla fl-iskritturi tiegħu fil-programm ta' qabel dan, ma jfissirx li tagħmel xi ċippa u xi totu. Hija xi ħaġa simbolika. Li l-mulej ipoġġilek is-siġil, is-sinjal f'moħħok dak li rajna dendilhom bejn ma jfissirx li tagħmel żewġ stampi bil-kmandamenti quddiem għajnejk u kull ħofra li jkunu fl-art tiblaħħa u kull kantunera li tgħaddi minnha tikolax minn tixtara. Li żomm il-liġi bejn għajnejk ifisser li dejjem tkun quddiemek f'kull ma tagħmel. Kull ħaġa li ħad tagħmel tkun kongrugenti, tkun taqbel mal-liġi tal-Alla. Dik li tfisserna minn quddiem għajnejk qiegħda ġo moħħok kontinwament il-ħin kollu. Għalhekk Alla qalilna studjawha filgħodu fil-għaxija bil-lejl imqajmin, immeditaw fuqha, tkellmu fuqha, għallmuha lil uliedkom.
Il-ħin kollu titkun ġoħalqek. Dik titkun taf bl-amment. Lil-Ġoswe dak li qallu l-mulej ma qallux żomm dan il-ktieb u nolli l-Bibja kollha, għax il-Bibja kollha ma kienx miktuba fi żmien Ġoswe. Fi żmien Ġoswe il-liġi biss kienet hemm miktuba. X'qallu Alla lil Ġoswe? Qallu ara li dan il-ktieb tal-liġi ma jitlaqx minn ġo fommok. Il-ktieb tal-liġi ma jitlaqx minn ġewwa fommok. Il-ħin kollu timmeditaħ, il-ħin kollu tgħidu. Meta tkellem il-poplu gwidhom permezz tat-Torah tal-liġi tallek qallu lil Ġoswe. Għax dak huwa kalma diġà rajna s-siġil bejna u bejnu. Imma x'qed ngħidu? Qed ngħidu li kitiba fuq moħħna ifisser li qedem biex niftakru fiha biex nagħmluha. Billi tpoġġi l-liġi bejnejk fuq moħħok ifisser li tagħmilhom. Taħseb fihom il-ħin kollu. Fuq idejk ifisser li issa li inti taf liġi u l-ħin kollu taħseb fuqha, allura issa trid tagħmilha. Dak li tfisser niktibhomlok f'moħħok u fuq idejk, żommhom bejnejk u dawwarhom ma' jdejk, ma jfissirx li taqbad xi ħaġa xi lazz twil u ddawru ma' jdejk, bħalma jagħmlu ħafna illi jifhmu differenti milli nifhmu aħna. Ma jfissirx hekk, ifisser li issa da f'moħħok u għax qiegħda f'moħħok ħatamilha. X'jiġifier ħatamilha? Ejja ħanitkellmu fuq din l-affari. Għaliex jekk inti qed tistudja l-liġi, jekk inti għandek f'moħħok il-liġi talla, jekk inti għandek f'moħħok illi s-sibt huwa qaddis, allura issa inti s-sibt ħatibda żommu qaddis. Tgħidli ma x'għandha x'taqsam idejk. Lid hawnhekk hija xi ħaġa simbolika. Torbothom ma' jdejk ma jfissirx li kull ma tagħmel tit bil-fors tagħmlu bidejk. Ħantikom eżempju, jekk tmorru intom pereżempju fil-ktieb tal-Ġenesi, kapitlu 16, vers 12 jaqra hekk. U jkun bniedem bħal ħmar salvaġġ, idu kontra kulħadd u id kulħadd kontrih u kontra ħutu kollha jammar. Għal min ma femx xejn nispjegaħħulkom tinkwetawx. Hawnhekk qed jitkellem fuq Iżmajel. Iżmajel li kien l-ewwel wild li kellu Abram imma kien barra il-weda. Illa li xalla il-Abram qallu ħanamlek missier tal-ġnus permezz tal-mara tiegħu Sara u mhux tas-seftura. Ħagar. U hawnhekk qed jitkellem fuq Iżmajel u qed jgħid isma' Iżmajel ħajkun bniedem bħal ħmar salvaġġ ġerra l-emmulaw. Idu kontra kulħadd. X'jiġifieri idu kontra kulħadd? Ifri da ħajkollu id qawwija li jsawwat il-kulħadd, li jagħmel dak li jridu. Imma min-naħa l-oħra u id kulħadd ser tkun kontrih. Mela x'qed naraw hawnhekk, hawnhekk qed naraw li lid qed tissimbolizza qawwa. Lid qed tirrappreżenta qawwa biex tagħmel xi ħaġa. Mela jekk il-mulej kitiblek il-liġi f'moħħok, jekk int għandek it-Torah f'moħħok, issa għandek il-qawwa, issa għandek is-saħħa biex di tkun tista' tagħmilha. Dik li tfisser niktibhomlok f'moħħok u żommhom bejnejk u ddawwarhom ma' jdejk u niktibhomlok fuq idejk, mhux jagħmellek xi ċippa jew xi tatu. Tistudja l-kelma permezz tal-Ispirtu Qaddis tifhimha, tidħol ġo moħħok u tibda tagħmilha, twettaqa. Dik li tfisser ġo moħħok u ġo jdejk. U l-istess ħaġa x-xitan, daw li joqgħodu jgħidu għax ċippa u mhux ċippa, jista' jkun li l-bniedem xi darba ħiġi ċċippjat. Mhux qed ngħid li ma jistax ikun, mhux qed ngħid li ma tistax isseħħ. Jista' jkun li l-bniedem jiġi ċċippjat għal dal-affarijiet. Iva. Imma inti iċ-ċippa toħodha jekk inti tirrebella kontra Alla, jekk inti ħatimxi mal-liġi tal-Alla ma toħodix dik iċ-ċippa. Ma jtuwilekx, mhux ma toħodix ta', ma jtuwilekx. U għax ma jtux iċ-ċippa, inti ma tista' tagħmel xejn. Għalkemm mhix se tkun daqshekk faċli. Inti ħad tiġi mġiel toħodha jekk hemm bżonn taħt it-tertura. U miskien hu min ħajċedi. Illa li il-mument li inti ċedi jfisser li qed taċċetta li tkun rebellus u jsibulek ġob u s-sibt trid tmur taħdem bil-fors.
U jibdu jiġiluk tagħmel affarijiet illi Alla qed jgħidlek tagħmelhom xi huma moqżiża, jibdu jiġiluk tiekol ikel li Alla qallek dak mhux ikel għax huwa laħam maħmuġ. U inti jkollok tieklu. Kelli jaħdulek iċ-ċippa u tmut bil-ġuħ. Ħafna ħajntilfu ħbib tiegħi, ħafna. Biex toqgħodu attenti. Għalhekk qed nagħmlu dal-programmi aħna, qed nagħmlu dal-programmi biex titgħalmu tkunu tafu x'inhu ġej u tkunu preparati. Mela qed naraw li il-marka tal-bima hija s-sistema dinija li ser jimplementa Satana fuq kulħadd. U issa ħnaddu għal fażi oħra f'dan il-programm. Illi il-kelma tgħidilna eżatt kif ser tkun dik is-sistema ta'. Nafu ġifieri il-bniedem li ġej, dan il-bniedem li ħafna jsejħulu il-bniedem ta' dnub, il-man of sin, issa jaħlu l-Bibja bl-Ingliż, dak li ħajwetti it-triq għal Satana, il-kelma tgħidilna mit-Testament l-Antik, fil-rakkonti tat-Testament l-Antik tgħidilna x'ser jagħmel. U hawnhekk jidħol l-argument li semmejna fl-ewwel programm fejn ħansemmu dawk li jsejħu kotba ta' l-Apokrifa. Ġifieri kotba illi ħafna jgħidu mhumiex ispirati mill-Ispirtu Santu u mhux suppost qegħdin fil-Bibja, insibuhom f'ċertu Bibi, imma fil-Bibja kien sejħa Protestanta ma nsibuhiex ġew maqluha għalkemm anke forsi minn ċertu kitbiet Lut ukoll ġew maqluha, imma ma jfissirx li mhux qegħdin hemm biex titgħallem minn fuqhom. U eżempju ta' dan huwa l-ktieb il-Kotba tal-Makabin. Il-Kotba tal-Makabin meta taqrawhom huma interessanti ħafna, huma stejjel li ġraw f'dawk l-400 sena li aħna ngħidu Alla ma tkellimx kien fis-silenzju mill-ktieb ta' Malakija sakemm raġa' ġie Jexua. Jiena ngħid isma' dana ma tantx naqbel miegħu fis-sens li l-ktieb tal-Makabin se jurina x'ser jiġri l quddiem. Huwa il-mera tal-ktieb tar-Revelazzjoni kif tiġi tgħid li mhux ispirat mill-Ispirtu Santu. Ir-rakkonti ma naħsibx li huma ispirati mill-Ispirtu Santu għax huma rakkonti fil-fatt hemm attrazzjonijiet demoniċi. Imma min kitibhom bl-iskop kif qalilna Pietru biex aħna nitalmu minnhom, ikunu ta' eżempju għalina. Ejja ħanaraw xi jgħid il-ktieb tal-Makabin. Morru miegħi iftħu l-Bibja tagħkom fl-ewwel Makabin, u jekk forsi għandkom xi Bibja nidulek aħna Protestanta u m'għandix dal-ktieb ma jimpurtax, forsi għandek Bibja oħra li fiha jew inkella llum il-ġurnata tista' tidħol fuq websites anke Maltin u issib din il-Bibja u tista' taqrah minn hemmhekk x'kien tkun qed tisma' l-programm darba oħra. L-ewwel ktieb tal-Makabin, l-ewwel kapitlu u ħanaqraw minn versi 41 sa 46. M'hemmx ħafna tax mhux kollha ħaniftħuhom, imma hemm fejn se niftħu. U l-ewwel vers 41 jaqra hekk. Imbagħad is-sultan, u s-sultan f'dan il-każ huwa Antioku jismu, imbagħad is-sultan kiteb lis-saltna kollha tiegħu li l-koll kellhom jiffurmaw poplu wieħed u kull wieħed iħalli l-liġi tiegħu. Di ħandaraw s-seħ bib tiegħi. Dan il-bniedem li se jkollu ħakma fuq id-dinja kollha se jsejjaħ il-poplu kollha u se jgħidilhom isma' issa jkollkom liġi waħda biss, il-liġi li ħana jien. Dik hija l-unika liġi li tidu segwu bħalma għamel Antjokju fil-ktieb tal-Makabin. Kellu ħafna saltni taħtu da differenti, saltniet differenti, mhux pajjiż wieħed, hawnhekk stess jedinna kiteb lis-saltna kollha tiegħu għax kellu ħafna. Tajjeb pajjiżi li kienu jaqgħu taħtu, kellu saltna kbira. U li l-kol kellhom jiffurmaw poplu wieħed, ma tagħmilx differenza minn inti jekk intix minn dak il-pajjiż jew mill-ieħor, jekk kienx il-kultura tiegħek jew hekk, issa m'hemmx kulturi, issa ħanġu kollha flimkien poplu wieħed u kulħadd taħalli l-liġi tiegħu, jiġifieri New World Order, dik hija New World Order. Vers 42. Il-ġnus kollha għadu għad-digrit tas-sultan mela x'ġara issa barra New World Order se tidħol ukoll in one world religion.
Mela ħanaraw dan il-bniedem ta' dnub il-man of sin, dak li huwa li ġej qabel iwitti triq għax-xitan, se joħloq sistema fejn ħajkun hemm l-istess liġi għal kulħadd u l-istess reliġjon għal kulħadd. Ovvja ħatkun reliġjon illi ħajjoħloqu u li fiha ħiddikjara lilu nnifsu l-ikbar fost l-allat. Dan nafuħ miktib ta' Revelazzjoni u nafuħ permezz ta' dak li Antiokju qed jagħmel f'dan ir-rakkont tal-Makabin. Ejja ħankomplu. U ħafna minn Iżrael oġbithom ir-reliġjon tiegħu u offrow is-sagrifiċċji lill-Allat foloz u kissru jum is-Sibt. Ara fejn l-enfasi? Ara fejn l-enfasi oġbithom ir-reliġjon tiegħu offrow sagrifiċċji foloz lill-Allat foloz u kissru jum is-Sibt. X'se jġelna nagħmlu dan il-bniedem li ġew it-titriq għax-xitan se jġelna niksru milli nżommu is-Sibt qaddis. Tinsawx bibtijaj dan huwa mera ta' dak li ħajġri. Mbagħad l-persekuzzjoni. U fuq di jridu anke nitkellmu fi programmi oħra mill-xem rakkont interessanti sbieħ, mhux bil-forsi ħataqbel magħna, imma aħna dejjem ngħidu isma' araw x'hemm miktub, studjaw x'hemm miktub, qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, inkluż jien. Iċċekkja dak li qed ngħidlek, rek hux veru, għamel l-istudja, għamel ir-riċerki tiegħek. Ejja ħankomplu. Wasanna l-ewwel ktieb tal-Makabin, l-ewwel kapitlu, wasanna vers 44 u ħatibda il-persekuzzjoni ta' Iżrael. Tinsawx li llum il-ġurnata aħna parti minn Iżrael, tgħidlix dik għall-Iżraeliti biss, dak iż-żmien kienet għall-Iżraeliti u kif dejjem tkellem Alla dawk li hemm jgħixu magħhom. Li jażlu li jgħixu magħhom, ġifieri jsegwu l-istess Alla, l-istess liġi, l-istess Jehovah, l-istess Torah. Tajjeb? Mela, u s-sultan bat itri mal-kurriera tiegħu f'Ġerusalem u l-bliet l-oħra ta' Ġuda biex jordnalhom li jimxu skont l-użanzi barranin għal pajjiż, mela x'qallu lill poplu Iżraelit qallu s-senti tibda timxi. Ma użanzi, li qed ngħidlek jien insihom l-użanzi tiegħek, insija t-Tora, insija x'qallek Jehovah, issa x'qed ngħidlek jien, ma dat timxi. Inkomplu vers 45. Li jaqtu mit-tempju is-sagrifiċċji tal-ħruq u sagrifiċċji oħra u l-libazzjonijiet li jipprofonaw is-sibtijiet u l-festi għalax qatt jgħidilhom daqshekk tmorru t-tempju issa daqshekk tagħmlu sagrifiċċji għalhom. U ġelhom jipprofonaw is-sibt u l-festi u dak li sippruvaw jagħmlu lilna. Mi issa tkun faċli nagħmlu bħalma minna din is-sena u l-komunità tagħna morna nikkampjaw fil-festa ta' Sukkott. Il-ċil moment li namlu hekk jiġu jarrestawna, għaliex għax il-liġi ħatkun illi ma tistax tiċċelebrom il-festi tal-mulej, is-sibt ma tistax iżommu qaddis. U min se jirrapportana, il-kelma tgħidilna jistgħu jkunu waħwa fi Kristu stess, jgħidu li huma waħwa fi Kristu. Inkomplu, vers 46. Qed ngħidu issa Iżrael x'għamel tajjeb, ordnalhom Antiokju, re Antioklu, ordnalhom li jitniġsu li jniġsu t-tempju u l-qassisin tiegħu. Mela se jagħmlu ħajġelu lil dawk li jimxu verament wara Alla jitniġsu. Pereżempju, nies li bħalna jemnu li ċertu laħam mhuwiex tajjeb għall-ikel, mhuwiex ikel għax Alla qal isma' huwa moqżiż, imma x'se jiġri ħajġeluna nikluh. Ħajġeluna ma nżommux is-sibt qaddis, ħajġeluna ma niċċelebrawx il-festi tal-mulej. L-istess affarijiet se jiġri ħbib tiegħi. U hemm ħafna iktar ta' illum ħadd isimgħu kemm hemm aktar, ħa nipprova naġġel biex nagħlaq f'dan il-programm dak li għandi ngħid. Forsi intawwal ippermettu li ftit aktar. Mela, li jħallu lil uliedhom la ċirkonċiżjoni u jittebbaw b'kull xorta ta' ħmieġ u nġis. Bekk jinsew il-liġi u jbidlu il-kmandamenti kollha, mela x'qed jordnalhom Antiokju u l-istess x'se jordna l-bniedem ta' dnub li se jwittitra għax-xitan. Ribellioni assoluta kontra Jehovah, kontra Alla il-Missier. Iva ħbib tiegħi, kollu se jerġa' jiġri da. Illa li bħalma qedtilkom. Alla għalinna rajnija floor program, dak li seħħ li jerġa' jsir. M'hemm xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx. Da kollu qiegħed fil-ktieb tar-Revelazzjoni. Moħbi? Illa lix moħbi, għax tittiġjaw biex issibu. Immissa x'kien taqra l-ktieb tar-Revelazzjoni ħatgħid
sewwa għalli f'dak il-programm, araw hekk qed jgħid u tibda tagħmel like with like nedulu. Ħana tqabbel ir-revelazzjoni mal-ktib tal-Makabin u ma ninsawx il-ktib ta' Daniela x'importanti. Ejja ħankomplu. Vers 50. Kull min ma joqgħodx għad-digriti tas-sultan jagħtuh il-mowt. Dan online niftħu fuq programm ieħor li xovja huwa vers qed jgħid ħafna xi ħaġa kbira li mhux faċli tgħidha f'ġiex minuti imma nippruvaw nagħmlu programm sħiħ fuq dan il-vers. Kull min ma joqgħodx għad-digrit tas-sultan jagħtuh il-mewt. Prattikalment din hija l-istess persekuzzjoni li Jaxua għalilna li nistennew jekk nimxu warajh. Nimxu bħalma mexaw. Vers 51. Dan kollu kiteb is-sultan li s-saltna kollha tiegħu u qiegħed is-suppretendenti fuq il-poplu kollu, dik li jina ngħidu ħafna aħna minn żmien l-80s, jekk mhux minn qabel ukoll imma dawk li għandhom l-età tiegħi jiftakru żmien l-80s meta konna ngħidu Big Brother is watching you. Affarijiet li jaddi minnhom kull pajjiż, street leaders, nies ikunu qabda apposta jitkixfu fuq il-ġirien tagħhom u mbagħad imorru jikxfuhom mal-gvernijiet isma' dawk qed jagħmlu Bible studies sibta, isma' dawk is-sibt qed iżommu qaddis ta', isma' smajthom ikantaw kanzunetti jfaħru lil Jehovah ta' u lil Jaxua ta'. Daw kollha ħeġru ħabib tiegħi. U ġiel lill-bliet ta' Ġuda waħda joffru is-sagrifiċċji. Ovvja sagrifiċċji mhux lil Jehovah imma lil Satana. Vers 52. Ħafna mill-poplu marru għan-naħa tagħhom araw kemm kbira di sewwa qal Jaxua illi anke il-gbarat tal-knejjes ħajtqarqu se jmorru wara d-dinja. U diġà qed naraw ċertu knejjes moderni jmorru wara d-dinja u jgħidu lill-liġi talla illum ma tixtott. Ejja ħankomplu, ħafna mill-poplu marru għan-naħa tagħhom. Kollha nies li abbandunaw il-liġi qed tisimgħuha. Meta inti tmur mad-dinja x'ilku qed tagħmel? Tabbanduna l-liġi talla, meta inti qed tgħid il-liġi ma tixtott, qed tmur mad-dinja. U għamlu id-deni fil-pajjiż. Ovvja li għamlu deni fil-pajjiż dawn in-nies għaliex għax qed jgħixu issa taħt diżubbidjenza assoluta. Issa qed jgħixu skont il-liġi li ħareġ dak il-bniedem li qed irid joħroġ dak il-bniedem, ħanibdew nimxu wara dak li qed jgħidilna u ħaninsewx qalilna Alla. U bekk ġelu lill-Iżrael jistaħbew f'kull kien li kellhom. U dan il-vers again hawnhekk qiegħed jenfasizza persekuzzjoni. U fuq il-persekuzzjoni ħanitkellmu. Ħanitkellmu ħafna fuq il-persekuzzjoni u dik li ħafna jsejħula il-ħatfa tal-Knisja. Imma dak huma programmi il-qudiem f'din is-sensiela serħu raskom, f'din is-sensiela kollox ħanedulkom fuq dal-affarijiet. Ejja ħankomplu vers 54. Fil-15 tax-xahar ta' Kislew tas-sena 145 Antioku talla idolu profanazzjoni u ħerba fuq l-artal. U hekk ukoll tellaw l-artali fl-ibliet kollha ta' Ġuda kif iddur. Din għad tittasal din ġratu kollha anke fi żmien Daniel ħbib tiegħi meta r-re tella statwa tiegħu qal speċi kulħadd issa jrid imejjel rasu għaliha u min ma jmejjilx rasu għaliha miskin hu. Daw kollha ħna ġu ngħaddu minnhom. Se jerġa' jkun hemm xi ħaġa li aħna rridu inċedu għaliha, aħna rridu nbaxxu rasna quddiem, aħna rridu naduraw. Min ħajqa jimxi mat-triq ta' Alla min ħajqa jisegwi t-Tora mhijiex se jagħmilha dik. Se jagħmluha dawk li jgħidu li t-Tora ma tix teżisti, li l-liġi tal-issa spiċċat. U hija billi ninżel għall-kubtejja quddiem da, dik spiċċat dik il-liġi, dik m'għadix hemm issa, it-tieni kmandiment m'għadux jgħod, m'għadniex taħtu. Imma nkella min-naħa l-oħra jekk għadna taħt it-tieni kmandament, għadna wkoll taħt ir-raba'. Tajjeb? Ejja ħankomplu. Ħarqu vers 55, ħarqu l-inċens fil-bibien ta' djarhom u fil-pjazzett. Vers 56 huwa importanti li taqrawh. Vers 56. Il-kodba tal-liġi, it-Tora, dik li l-lumija il-Bibja, li rnexxielhom isibu għamluhom bċejjeċ u ħarquhom. Diħan nitkellmu fuq darba oħra. Ħbib tiegħi se jkun għawaċċa l-kelma u mhux dejjem ħankunu kapaċi nsibu Bibja. Tgħid li ma jien għandi xi 10 d-dar, ta' anki jien għandi xi 10 d-dar, imma l-mument li jiġi xi ħadd u jarahom ħajmur jikxifni. U jiġu joħduhom li.
u jiġu jġeluni naċċetta s-sistema tal-bniedem u mhux is-sistema tal-Alla. Qed taraw kif jinħadmu l-affarijiet? Nies li inti stess qed tafda u tdaħħal f'darek. Mela, ħankomplu. Vers 57. Kull min kienu jisibulu xi ktib tal-patt jew inkella kien ħares il-liġi kienu jagħtuh il-mewt bis-saħħa tad-digriet tas-sultan. Smajtu għad faqqa? Kif isubulek il-Bibja d-dar, ħajtuk il-mewt. Ma aħna ngħidu wija mhux b'ġiex sekondi jaqtawlek rasek mhux bil-fors. Ma jfissirx li ma tiġix it-torturat, ma jfissirx li ma tiġix imġiegħal l-ewwel. U tingħata l-mewt jekk teqpa' tirreżisti. Jalla teqpa' tirreżisti, jalla tkun daqshekk b'saħħtek. Mela, vers 58. Għax kellhom il-forza hekk kienu jagħmlu mal-Iżraelin li kienu jinqabdu fl-ibliet minn xahar għal xahar, qed naraw gwerra kontra l-qaddisin. Semmejnija din is-sensiela il-marka tal-bima li qed nitkellmu fuqha u l-gwerra kontra l-qaddisin. Din hija l-gwerra kontra l-qaddisin se jkollhom il-forza daw ħajkunu soldati, ħajkunu pulizija, ħajkunu nies għandhom il-power apposta biex nies illi bħalna jimxu mat-Torà, jimxu mal-liġi tal-Alla, iżommu s-sibt qaddis jiċċelebraw il-festi u ma jeklux dak li hu moqżis, jittieħdu u jintefgħu l-ħabs u jinqatlu. Vers 60, ħanipprova nħaffef naqra ħalli nipprovaw ndaħlu kollox. Vers 60. U n-nisa li kienu jagħmlu ċirkunċiżjoni lil ulidhom kienu jagħtuhom il-mewt. X'kienu qed jagħmlu? Kienu qed jimxu mal-liġi. Allura x'kienu jimxu mal-liġi, kienu qed jagħtuhom il-mewt. Bitrabi mdendlin monqhom u hawnhekk issa jispjega l-ħruxija li rridu ngħaddu minnha bħala persekuzzjoni. Bitrabi mdendlin ma' onqhom skont id-digriet tas-sultan. U magħhom kienu joqtlu wkoll lil nieshom u lil dawk li kienu jagħmluhom iċ-ċirkunċiżjoni. Mewt kif rattilkom aqraw l-tib tal-Makabin ħalli taraw mara b'7 titfal minn xi xaddiet. Ħadkun tafu minn xi irridu ngħaddu, imma jalla jkollkom il-grazzja, jkollkom il-qawwa permezz tal-Spiritu Santu li kellhom is-7 ulied u dik il-mara inkluża. Ejja ħankomplu. Imma ħafna minn Iżrael għamlu l-qalb u websu rashom li ma jeklux ikel imniġġes. Huma għażlu li jmutu basta ma jitnixxux bikel iprojbit u ma jipprofanawx il-patt qaddis u mietu. L-aħħar lajn, l-aħħar vers 46 kbira kienet il-korla fuq Iżrael u nista' ngħidilkom minn issa ħbib tiegħi kbira se tkun il-korla fuq il-Knisja. Dan huwa dak li ser jiġri lil-qaddisin u x'se tkun il-marka tal-bima. Sissa rajna x'in il-marka tal-bima, għedna hija s-sistema illi xi ħadd ser joħloq bniedem li ħajkun hawn biex iwitti jitriq għax-xitan għal Satana u se joħloq sistema li se tkun il-marka tal-bima dik is-sistema. Jekk inti tidħol fiha, allura tiġi ċċippjat, jekk ħadd tkun hemm miċċippa, ħajkollok marka, ma nistax ngħid x'inhi eżatt jien, tista' tkun tatuma, ħajtkun immarkat u għax tinti immarkat tista' tixtri u tista' tbieħ u tista' tagħmel li trid, tista' tmur holidays, tista' tmur għax-xogħol li trid. Jekk inti m'intix ħadd tidħol f'dik is-sistema, inti ħateqpa' timxi mad-liġi tal-Alla, m'intix ħadd tkun intitola tieħu dik il-marka. U jekk m'intix ħadd tieħu dik il-marka ma tistax tixtru, ma tistax tbieħ, ma tista' tmur imkien prattikament jieħdulek xogħol kek txukk mix-xogħol, ovvja jaqtawlek id-dawla ġed ma tistax tħallas il-kont fix-xitwa tittoqgħod tħoss il-kesħa, fis-sajf tittoqgħod bagħti bisħana. Hemm ħafna konsegwenzi. Ma tistax tixtri xtiekol jekk inti bniedem b'xi kondizzjoni li tiġġib xi mediċina, ma tistax iġġib dik il-mediċina u toqgħod tmut bil-mod il-mod naqra, marda li tista' toqtlok f'medda ta' snin, tagħmel medda ta' snin tbati biex tmut, ħafna affarijiet, meta toqgħod taħseb xi se jġrilu l-bniedem. Imma ejja ħankomplu. Rajna illi l-ewwel ma qal Antioku huwa li l-poplu irid ikun wieħed. Il-bniedem ta' dnub ser iġib a new world order.
dik li nsejħula sistema ta' dinja ġdida, mhux kif nafu għallum. Imma kulħadd jagħmel l-istess, kulħadd jadura l-istess persuna, l-istess hekk imsejjaħ Alla żgħir, tajjeb ma nkunux permessi minn ma jridx ovvja, imma il-poplu ħeġi mġiel ma jadurax l-Alla Jehovah imma jadura lil dan il-bniedem jew xi ħaġa li il-bniedem ser joħloq. Tajjeb, u nimxu min ser jimxi mal-liġijiet tiegħu. Il-moment li inti ma timxix mal-liġijiet tiegħu, il-moment li inti issa tiqpa twebbes rasek u titteqpa tadura l-Alla Jehovah u mhux lilu għaw ħatibda il-persekuzzjoni tal-Knisja li niġu għalija iktar il-qoddim. Jonqosna forsi programmi ieħor qabel nitlu għal suġġett differenti fuq dan l-istess suġġett. Tajjeb, allum ser nifqgħu bħalma dejjem nidulkom ħabib tiegħi. Dejjem qarblu dak li qed tisimgħu, dejjem oqgħodu attenti jaraw li dak li qegħdin tisimgħu ma temnuħx għax qed jgħidu l-bniedem, imma kunu berejani, fitxu fl-Iskrittura, fitxu fit-Testament l-Antik, fitxu fil-kelma tal-Alla u waraw dak li qed tisimgħu u x'minnu jew le. Dejjem ngħidilkom jien mhux xejn il-bniedem imma xemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassal-ilkom bl-għajnuna tal-ħbieb tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.